Nilqakom għat-tieni programm is-sensiela mġedda ta' Taħt il-Qoxra. Fil-programm illum għandi żewġ kittiba u akademiċi, il-Profs Karmel Borġ u Dr. Mario Cardana u Bernard Kawki li huwa edukatur. Magħhom se nitkellmu dwar suġġett importanti ħafna, il-ġustizzja soċjali fl-edukazzjoni u bekk fil-klassi. Billi nħarsu lejn il-kitba li kitbu fosthom dawk ta' riċerka u anka novelli u poeżiji. Infakrukom biex tfittxu l-kodba tagħhom u takkwistawhom jekk tinteressakom din it-taħdita. L-ewwel net, kif intom nilqakom magħna fil-programm? Grazzi. Okay, grazzi tal-istedina, Raxel. Lilkom. Istess jiena hawnhekk. Il-pjaċir kollu tagħna. Nixtieq nibda billi nistaqsi kif ikun għallim li fil-klassi jipprattika l-ġustizzja soċjali. Jekk forsi tista' tagħtina xi eżempji, Bernard. Issa jiena ili għallim fil-klassi u anka nista' ngħid li bażla tipo bqajt fil-klassi sa ċertu punt. Kif tista' timmaġina hija mistoqsija kbira ħafna din, ġifieri forsi naqbad xi ftit aspetti. Jiena lija li tkun għalliem mhux għadd neutrali, ġifieri min jaħseb li huwa tipo ta' pożizzjoni innoċenti li tkun għalliem fil-verità ukoll ikun qed jieħu pożizzjoni. Jiena lija il-kontest ta' fejn qiegħed nkun għalliem huwa kontest ta' edukazzjoni neoliberali, ġifieri fejn inti għandek 50 kliem biex ma ntaqlux ħafna, isa edukazzjoni mibnija fuq il-modell maniġerjali. Fejn jingħataw ħafna każ l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu iktar mal-ekonomija, affarijiet li forsi jaġevolaw iktar min qiegħed fil-poter, u inqas affarijiet oħrajn. Ġifieri jiena bħala għalliem l-ewwel nett irrid nirrikonoxxi l-fatt li l-edukazzjoni hija ġlieda fil-verità. Jiena naħseb ukoll l-aspett importanti biex nibdew nittrattaw il-ġustizzja soċjali hija li jkollok lodda, issa forsi jgħinuna Karmel u Mario fiha din iktar. Lodda biex taqra d-dinja ta' madwarek. Ovvjament id-dinja ta' madwarna hija mpinġija b'diversi modi minn min irridna narawha b'ċertu mod. Però ovvjament aħna rridu u aħna fil-klassi dak u naħseb li huwa lan tagħna bħala edukaturi huwa li mmorru lil minn dak li jidher. Aħna ngħixu f'soċjetà tal-konsum, ngħixu f'soċjetà li tibbaża ħafna fuq kif jidhru l-affarijiet. Allura naħseb li fil-klassi huwa importanti li mmorru kontrokorrent f'dal każ. U jekk nitlu naqra iżjed fl-ispeċifiku naħseb irridu naraw żewġ aspetti. L-ewwel nett li l-erf u l-għażla tal-erf li nittakiljaw fil-klassi jiena nagħllem history, pereżempju, li huwa każ klassiku ta' safenna fien anke Mario għamel żmien jgħallem l-istorja wkoll. Eżatt. Huwa każ klassiku fejn jekk ma tħares leh mill-lenti kritika, l-istorja dejjem ħatħares lejha mill-lenti ta' min kien jew fil-poter. Allura ovvjament trid tagħżel, trid tara x'qed ikun inkluż fis-sillabu u anke x'qed ikun imħalli barra. Forsi l-aħħar ħaġa li forsi nista' nżid at this point biex ma neħux ħafna fit-tul. Xi ħaġa li qed nippruvaw nagħmlu l-iskola se jiena nagħllem naħseb inħossni fortunat li nagħllem fil-kolleġġ San St. Albert il-Belt. Ma nħossniex fortunat li qed nagħllem fl-iskola tal-Knisja partikolarment, għax jiena kieku idealment kieku jiena nħoss li l-prinċipji tiegħi kieku nippreferi qiegħed nagħllem fl-iskola tal-Istat u għandek l-iskejjel tal-Istat li huma b'saħħithom eċċetera. Però jiena lija St. Albert li joffri li huwa komunità ta' nies li jaħsbuha b'mod pjuttost simili, li għandna għanijiet komuni, itos komuni. U fost l-affarijiet l-oħrajn hija li nixtiequ ngħaddu lill-istudenti l-idea li jistgħu jitalmu, ovvjament it-tagħlim huwa qatt soċjali, però li inti ma tiddependi minn ħadd, m'għandekx tiddependi minn xi ħadd biex inti titgħallem, tiskopri u tfittex u tinteressak id-dinja ta' madwarek.
Carmel, inti naf li attendejt konferenzi li fihom ġi diskuss kif jistgħu jiġu ffurmati l-professjonisti li jaħdmu għal ġustizzja soċjali. Kif għandu jkun xi ħadd professjonali partikolarment l-għalliem fit-tħaddin u l-applikazzjoni tal-ġustizzja soċjali? Ekku naħseb jiena Berna diġà tagħna rendi kont tajjeb ħafna ta' xi tfisser li tkun għalliem għal ġustizzja soċjali u x'inhuma l-isfidi. Fost affarijiet oħra, Bernard semma li għallim li sintemdi huwa imnebbaħ u jħaddan il-ġustizzja soċjali u jrid iwettaq il-ġustizzja soċjali fil-klassi hija ġeneralment imur kontra l-kurrent. U hemmhekk tibda naħseb jiena il-bidu tal-formazzjoni ta' l-allima li diġà qegħdin fis-servizz, però b'mod partikolari tal-allima li se jidħlu fis-servizz għaliex għax ovvjament daw ikunu ġejjin ġeneralment minn mill-inqas 13-il sena ta' skola tradizzjonali, trasmissiva, etc. Fej għandek allura sistema edukattiva, ambjent skolastiku, ossessjonat bil-kontenut, ossessjonat bil-ovvjament il-coverage ta' dan il-kontenut, b'sistema li ovvjament id-demp imexxi l-kelb u d-demp huwa ġeneralment l-assessjar, l-eżami, il-test kontinu, l-idea ta' kompetizzjoni, bejn l-individwi, l-idea li ovvjament hija sistema li għandha mediċina waħda għal kulħadd. Ġifieri dan huwa tip ta' soċjalizzazzjoni li ħafna mill-istudenti tagħna li jibdew magħna fil-Fakultà tal-Edukazzjoni jidħlu biha. U allura l-ewwel pass lejn formazzjoni b'risq il-ġustizzja soċjali hija proprju inkontru kritiku mal-biografija, mal-istorja, mal-narrattiva ta' dawn l-individwi li ġew soċjalizzati f'dan it-tip ta' ambjent u jqisu dak li ovvjament Bernard semma n-neoliberalizmu fl-edukazzjoni bħala in-norma, bħala donnu m'hemmx dinja oħra lil minn din id-dinja. Allura ovvjament saret din id-dinja id-dinja għal dawn iż-żgħażagħ u nies oħrajn li jissieħbu magħna. Ġifieri dak huwa l-ewwel pass. Il-qari kritiku li semma Bernard tad-dinja, l-integrazzjoni biex ngħidu hekk jew inkella l-inkontru kritiku mad-dinja. Imbagħad ovvjament nidħlu fil-formazzjoni intellettwali u din hija waħda mill-problemi l-kbar li għandna fis-sistema edukattiva. Din l-idea li l-professjonist huwa bniedem tekniku, li huwa bniedem talit, u allura il-ħsieb kritiku, il-waqfa ta' riflessjoni kritika, tajjeb, hija xi ħaġa żejda, hija appendiċi għal formazzjoni tal-allima. Dan huwa żbaljun dik li hija formazzjoni, mhux biss inizjali ma kontinwa tal-allima, u allura xogħolna huwa fil-ispazju xkejkel li għandna huwa li nerġgħu nġibu lura dawn iż-żewġ elementi, ġifieri l-element kim sejjaħ teoretiku, l-element tar-riflessjoni, ma l-element ta' l-azzjoni. U allura mbagħad b'dik it-tip ta' formazzjoni nibdew nindunaw li sintendi il-kunċetti bħal meritokrazija fejn għandna din l-idea tajjeb li il-bniedem għandu l-bibien kollha miftuħin qudiemu u allura jekk ma jidħolx u għator tiegħu nibdew ovvjament nifhmu kemm huwa kunċett fals imma kemm hija premessa li fuqha hija mibdija proprju s-sistema edukattiva tagħna. Allora nibdew nifhmu nitlu fis-soċjoloġija li hija parti integrali mill-formazzjoni tal-allima biex nifhmu li l-kuntest huwa importanti, li l-kuntest għandu impatt enormi propju fuq it-tragward u fuq il-mixja edukattiva ta' tfal. U għalhekk nibdew nindunaw li ġustizzja soċjali mhux biss hija dwar suċċess imma hija wkoll dwar aċċess. U nibdew nindunaw allura li s-sistema edukattiva minkejja li storikament fetħet il-bibien għal kulħadd, dawk il-bibien għal kemm huma miftuħin fil-proċess tas-sistema edukattiva tibda tara li numru ta' tfal jibdew jaqgħu. Allura l-aċċess ma jitkejjilx bil-ftuħ tal-bibien imma jitkellem ukoll dwar suċċess tajjeb dak li għandu x'aqsu ma' ħakma tajjeb ta' valuri u ta' ħiliet fl-aħħar tal-vjaġġ edukattiv obbligatorju. U dik hija importanti għaliex ovvjament jekk ma nifhmux dan il-punt li aħna l-kol responsabbli għal falliment ta' mijiet ta' tfal kull sena fis-sistema edukattiva, allura faċli nradbu il-kuxjenza tagħna u ngħidu li t-tort qiegħed ta' tfal, li t-tort huwa tal-familja tagħhom. U allura din hija formazzjoni importanti
il-formazzjoni mela mhux biss intellettwali, imma il-formazzjoni wkoll tal-kuxjenza tajjeb ta' l-allima. Li huwa importanti li jissodda il-platform li minna mbagħad ngħaddu għal prattika li beda jsemmi Bernard propju fis-sistema edukattiva tagħna li għandha żewġ frijaj u nieqaf hawnhekk il-fera personali, il-bżonn li nifmu li aħna bħala edukaturi m'għandniex studenti qudiemna imma kreaturi umani bil-bżonnijiet, bil-bagalja tagħhom, bin-narrattiva ukoll, u dawk huma bżonnijiet personali, però mbagħad ukoll l-importanza tal-kollettività fil-klassi, l-importanza mela li nieħdmu għal xulxin, bris xulxin biex ovvjament nindirizzaw l-sfidi personali tagħna imma l-sfidi wkoll kollettivi tagħna li huma sfidi soċjali. Karmel, it-titlu ta' ktib li jedit jgħid jismu l-edukazzjoni i politika, pubblikazzjoni ta' Horizons. Sfortunatament f'Malta meta semmi politika ħafna jifmu nazzjonalisti kontra laburisti u viċi versa, l-aspett partiġjan u allura hemm min jiddejjaq jitkellem dwar politika għax bir-raġun ma jkunx irid jidħol f'dawn il-botti u r-risposti. Fil-fatt, u forsi Bernard jista' jikkonferma, din narawha anke fil-klassi fejn l-allima jibżgħu jitkellmu dwar il-politika quddiem it-tfal. Qabel ngħaddi għal Karmel, Bernard, l-allima jitkellmu dwar politika fl-iskola, l-iskola hija post fejn l-istudent jitħażem politikament u ideoloġikament, huwa post fejn noħorġu minnu mamra bil-kapaċitajiet li nagħmlu ġudizzju politiku san? Mistoqsija oħra diffiċli din, ħanipprova nweġibha mill-esperjenza tiegħi minn dak li nisma'. Jekk jogħġbok. Jiena xi ħaġa oħra li napprezza fl-iskola tagħna hija li għax nemmnu li l-edukazzjoni hi politika, l-edukazzjoni ma sseħħx għax hemm behind closed doors, jiġifieri l-edukazzjoni sseħħ fil-pubbliku. Allura minnha nnifisha hija xi ħaġa politika li tirrikjedi li dak li jkun jieħu pożizzjoni. Aħna bħala skola nemmnu li u l-tfal inħeġġuhom anke huma jieħdu anke pożizzjonijiet. Jiġifieri għalina l-kelma politika mhix kelma maħmuġa, sfortunatament ħafna nies ħamġuhom ma tfissirx li hija maħmuġa mill-bidunet tagħha ħanejdu hekk. Jiġifieri jiena nibda nagħllem minn year 7, jiġifieri tfal ikollhom minn 11 isu sa 16. U jiena mill-year 7 nibda niddiskutu l-politika. Ovvjament dak li semmejt inti li jgħidu qed nisemmu laburisti u nazzjonalisti. Jiena dawk ukoll nkun rrid niddiskuti għax it-tfal kif qal Karmel jiġu l-iskola b'bagalja affarijiet. Jiġifieri jiena xejn ħanoqgħod ngħidilhom dik ma niddiskutux u dik ma niddiskutux għal numru ta' raġunijiet, anke minħabba l-fatt li l-partiti politiċi għandhom dil-mitoloġija moħla magħhom li jekk ma tiddiskutihomx u ma żżarmhomx fil-klassi, it-tfal ħajbqgħu jarawha b'mod mhux kritiku. Min-naħa l-oħra ma nafx, jiena ma nallimx fl-iskejjel tal-gvern, però għandi l-impressjoni li fl-iskejjel tal-gvern il-sitwazzjoni hija naqra inqas straightforward, jiġifieri u jista' jkun anke fl-iskejjel oħrajn mhux tal-gvern. Ġifieri li jista' jkun hemm jiġu tfal għandna u jgħidu li aħna fl-iskola konna qabel ma stajniex insemmu partiti politiċi, ma stajniex nitkellmu. Ġifieri in ġenerali naħseb li il-ħatma tan-nies fuq il-politika u ta' big P, ġifieri li inti għandek tħoss li għandek poter anke li tbiddel id-dinja ta' madwarek. Naħseb għadna l-bot minna u kif qed inti għadna naqawwis fuq il-viżjoni dejqa tal-partiġanizmu. Karmel, x'jiġifieri l-edukazzjoni politika? Kif inhu mqassam dan il-ktieb? Ekku, dan huwa ktieb li hija antoloġija ta' xogħlijiet tal-intellettwali u attivista politiku Brażiljan Paulo Freire. Irrid ngħid mhux biftaħir imma din hija l-unika antoloġija sħiħa biex ngħidu hekk ta' dan il-kittib għaliex sfortunatament kif ġieli jiġri il-bniedem imut ma jħallix wirt warajh u ovvjament iħalli ġlid kbir fil-familja. U hekk ġara sfortunatament fil-familja Freire, allura mhuwiex possibbli li jinkiteb dan it-tip ta' xogħol f'lingwa tajjeb eġemonika bħalma hija l-Ingliż. U allura approfittajt ruħi miċ-ċokon pero sbuħija tal-ilsin tagħna biex innexxieli nagħmel l-unika antoloġija li teżisti fid-dinja li hija daqshekk komprensiva. Ovvjament il-titlu l-edukazzjoni
i politika ovvjament hija riflessjoni tal dan il-personaġġ kbir li influenza mhux biss l-edukazzjoni imma l-soċjoloġija, l-antropoloġija, l-filosofija, etc. Fej ovvjament l-istedina hija waħda. Ma jistax ikun kif qal Bernard fil-bidu li aħna nistħajlu li aħna innoċenti fix-xogħol tagħna. L-edukazzjoni mhijiex neutrali u ovvjament kif qal tant tajjeb Bernard, in-neutralità ovvjament hija pożizzjoni fiha nnifisha ideoloġika. Meta inti tippretendi u tippoża u tilludi lilek innifsek li inti neutrali, ovvjament qed tkun indifferenti għal dak li qed jiġri u allura is-skit tiegħek, il-biża' tiegħek, l-ansjetà tiegħek, l-indifferenza tiegħek hija pożizzjoni favur l-status quo. U aħna nafu li l-status quo huwa ovvjament li hu asimetriku dak li huwa poter, għandek ħafna u ħafna problemi ovvjament ta' natura ideoloġika, mela anke jekk tiddeċidi li tibqa' sieket, anke jekk tiddeċidi li ma tdaħħalx l-analiżi kritika fil-klassi tiegħek inti ħadd pożizzjoni. U għal-frer inti ħadd pożizzjoni favur l-oppressur. Inti ħadd pożizzjoni propju favur status quo li sintendi mhuwiex qed jaħdem għal kulħadd, anzi għal kontrarju qed jaħdem għal ftit. U allura ovvjament dik hija l-istedina ta' Frer li nieħdu pożizzjoni, narfu din il-pożizzjoni x'inhi u minn dik il-pożizzjoni mbagħad nidħlu fl-ambjenti edukattivi li aħna nistgħu nkunu fihom, mhux biss fors il-klassi fl-iskola ma jistgħu jkunu spazji ta' edukazzjoni għall-adulti u nagħmlu żewġ affarijiet. Din hija l-istedina ta' Paulo Freire. Waħda riflessjoni kritika dwar issues iġġenerati tajjeb mill-komunità edukattiva, tista' tkun it-tfal, jistgħu jkunu żgħażagħ, jistgħu jkunu l-adulti, u allura ovvjament hemmhekk tidħol nerġa' nirrepeti f'relazzjoni kritika mad-dinja u ovvjament l-isfidi tagħha biex tifhimha aħjar, però Freire jgħidilna ma nistgħux nieqfu hemmhekk. U allura biex ikollok verament trasformazzjoni, tajjeb li huwa lan aħħari tal-edukazzjoni għall ġustizzja soċjali, bil-fors irid ikun hemm l-element ieħor li jitwaħħad ma' riflessjoni. U din ovvjament l-azzjoni kritika. Mela riflessjoni biex nagħmlu riflessjoni għal Freire hija attività vojta. U allura l-esperjenza kurrikulari ispirata minn Freire li hija ovvjament esperjenza trasformattiva u prassjali twaħħad dawn iż-żewġ elementi flimkien. Il-mument tar-riflessjoni kritika mal-mument tal-azzjoni fuq id-dinja. Tajjeb, mela dawn huma żewġ elementi ta' dak li fehem Freire bħala edukazzjoni politika. A li tieħu pożizzjoni, B li minn dik il-pożizzjoni tibda taqra b'mod kritiku id-dinja u C għabbażi ta' dik il-pożizzjoni u għabbażi ta' dak il-qari inti tieħu azzjoni b'risq sintendi il-bidla soċjali u l-bidla trasformattiva. Bernard, inti għattinna li fil-professjoni tijak bħala lim il-ktib li editjaw Carmelo Mario, l-edukazzjoni u l-ġustizja soċjali ta' Lorenzo Milani, huwa nikwotak essenzjali għalija bħala lim. Għaliex? Bernard, jgħat fuq mute jek joġbok? Kontet nitkellem fil-fat ma' Matthew fuq din il-ħaġa. Jina l-ewwel net f'Settembru qabel ma nibdew l-iskola, ma nerġgħu nibdew l-iskola, naqbad il-kopja tiegħi ta' it-traduzzjoni li għamlu Carmelo Mario ta' Milani għal Malti. Jintu ġobna ħafna l-verżjoni bit-Taljan, imma bil-Malti edha nħalli għall-iskola noqgħod naqra hemmhekk. U naqra siltiet sew minnhom. Ġifieri li jispirani għax kifet qabel bħala li ikollok bżonn ċertu għodda biex taqra ir-realtajiet ta' madwarek, jiġifieri Milani bħal m'għamel ukoll pereżempju daw ħassiba li kif tawni aċċessa lihom nies bħal Carmel, Mario, Peter Mayo, Lorenzo Ton, eċċetera. Bħal Gramsci, jiġifieri qed nisemmi nies bħal Gramsci, bħal Freire, Milani. Daw jagħtu kodda biex l-affarijiet taqrom minn perspettiva li il-bożija neoliberali ma tħallikx tara. Per eżempju, Milani jagħmellek differenza bejn il-Pierini u l-Gianni, ġifieri tfal li ġejjin minn familji
sta bene li għandhom aċċess għal-kultura għal-kapital kulturali, eccetera, eccetera, fil-waqt li l-oħrajn għandhom diffikultajiet kbar. L-iskola titratta l-kulħadd l-istess u Melani jgħidilna li dik hija l-ikbar inġustizzja li titratta nies li mhumiex l-istess, titrattom l-istess hija l-ikbar inġustizzja. Per eżempju, għad-doħra li tani Gramsci, per eżempju, l-aspett ta' eġemonija, ġifieri jiena dak kollu li nagħmel fil-klassi nista' jekk ma narax mill-perspettiva kritika, mhux nista' nkun mingħajr dubju nkun qiegħed naġevola l-poter għax waħda mill-affarijiet li jgħinuni nagħmel daw il-ħassiba huwa li nipprova naqra l-istat, nipprova naqra l-poter. Ġifieri għalija u xi ħaġa forsi biex nagħlaq biha, jiena għalija importanti ħafna li naraw l-alliem bħala intellettwali. Irid jew ma jrid, ġifieri dan ħajkun qed wassal ħsieb ħafna drabi nisimgħu ħafna li ma jagħmlu l-argument ta' xi teorija mod u l-prattika n-naħa l-oħra, jien dik għalija ma tagħmel sens, hija xi forma ta' qas intellettwali fl-opinjoni tiegħi, għax fil-verità dan mhux kwistjoni li titratta lil xi ħassieba bħala Vanġelu, imma ovvjament għandek bżonn kif kienet jgħid Carmen l-ewwel, it-teorija saq il-prattika u l-prattika saq lura t-teorija. Mario, issa ltqajna ma' kittib u personaġġ ieħor, Lorenzo Milani. Min kien? Milani kien personaġġ interessanti ħafna x'kien ġej mill-borgazija għolja ta' Firenze. Jiġifieri dan kellu qisu is-sodda mifruxa kollha qudiemu kieku rid jgħix ta' xi ħadd komdu. Tajjeb, però kien hemm mument f'ħajtu fejn ħadd deċiżjoni illi speċi jagħmel dak li Freire jsejjaħlu suċidju kulturali f'ċertu sens, illi flok baqa' jgħix fil-kumdita li kienet toffrilu l-kultura li kien jgħix fiha, ġieli kultura li ma kienet ejjew ngħidu kienet komda fuq diversi livelli, aċċess għall-odda kulturali, aċċess għall-flus, għall-poter. U minflok mexa tul dik it-triq ħadd deċiżjoni radikali illi imur jgħix fuq l-iktar nies, imur jgħix ma' l-iktar nies oppressi u mċaħda fis-soċjetà u jikber il-fuq flimkien magħhom. Billi u jgħinhom jiżviluppaw mod kritiku kif iħarsu lejn id-dinja li qed iżommhom oppressi u fl-istess ħin jikber anke hu. Għax kif jgħid Freire, l-oppressur u l-oppressat jgħinu lil xulxin jemanċipaw ruħhom għax it-tnejn li huma għandhom bżonn jemanċipaw ruħhom għax anke hu oppressur mhuwiex uman jew qiegħed ixekkel lilu nnifsu milli jsir uman sħiħ. Tajjeb u Milani ħadd din id-deċiżjoni l-iktar radikali illi bażikament ħalli jitlaq kollox warajh u jiddeċiedi li l-Ministeru tiegħu ta' Kappillan jgħixu mal-ifqar fost il-fqar, fqar qed ngħid fuq livelli differenti, ma partikolarment ta' oppressjoni, biex u jgħinhom jemanċipaw ruħhom u jindunaw li qed jgħixu f'sistema eġemonika illi qiegħda topprimihom u żommhom milli jsiru umani fi sbuħija u l-ġmien kollu li jistgħu jkunu u fil-proċess imma anke huma qed jgħinu lilu biex jifdi lilu nnifsu qisu minn din is-sistema illi fil-kumdita tagħha setet opprimietu milli jkun l-aħjar uman li seta' jkun. Carmen u Mario, intom ma ktibtux akademikament biss dwar is-suġġett, iżda anki b'mod letterarju. It-tnejn ippubblikajtu kotba ta' poeżiji jew stejjer għal kbar u żgħar fost l-oħrajn Mario inti pubblikajt ġabra ta' poeżiji fuq kaxxa tal-birra rasa l-isfel u Carmen għandek żewġ ġabriet ta' poeżija poeretika u poeżija u ktejjeb għat-tfal id-dar ta' faċċata. Mario, fil-poeżiji tiegħek hemm jew m'hemmx estensjoni ta' twemmin soċjali tiegħek? Hemm ovvjament għaliex hija parti mill-għaxna tal-ħajja personali tiegħi
ta' taħriġ tiegħi bħala għalliem illi ltqajt ma' nies bħal Carmel u Peter Maja u Ronald Sultana li diġà jew qegħdin magħna u bħal Carmel jew diġà semmihom Bernard qabli illi għenuna inħarsu lejn id-dinja ta' madwarna kemm bħala umani, bħala bnedmin u anke bħala għalliema blendi differenti illi aħna fix-xogħol tagħna ta' għalliema għandna għażla politika qudiemna illi jew nkunu parti mill-oppressjoni jew parti mill-mixja tal-emanċipazzjoni tal-istudenti li għandna qudiemna. U ovvjament il-poeżija hija riflessjoni fuq hekk. Kemm fuq l-istorja personali tiegħi, tajjeb illi ġej minn familja fejn is-suċċess fl-iskola kien xi ħaġa rari ħafna, jiġifieri minn xi 23 tzija u tziju li għandi miż-żewġ naħattom u missieri waħda biss irnexxielha tmur lilhem mill-iskola sekondarja u saret għalliema fil-verità tajjeb. U anke l-istorja personali tiegħi ta' għalliem illi mbagħad qudiemi fil-klassi sibt tfal li kienu bħali u jien kelli nagħmel għażla jew li nkun għalliem komdu ngħidulhom jekk tridu rnexxu ma tridux tortakom kif qal Carmel qabli. Jew nkella nkun sensittiv għal dawn l-istudenti u ngħinhom jimxu din il-mixja u nagħmluhom it-triq tagħhom daqsxejn iktar faċli milli forsi kienet għalija. U l-poeżija riflessjoni fuq hekk, jiġifieri jekk nista' nsemmi inċident wieħed żgħir biss illi ispira waħda mill-poeżi li hemm f'dak il-ktieb meta kont għalliem ġo skola tal-gvern meta kien hemm l-streaming. Tajjeb illi l-landjaj ġodi l-iskola minn qasam tax-xogħol ieħor kont naħdem ġo fabbrika ta' żmien bħala manager tal-Human Resource Development u l-landjaj ġodi l-iskola tal-gvern tajjeb year 4 fejn kien hemm bis-sistema tal-streaming minn 4A sa 4I jekk tgħoddhom 9 streams. Iġri immaġina inti jew jiena missier ikolli tifel jew tifla u l-ewwel ġurnata tal-iskola jgħidu li ma llum skoprejt li qiegħed fil-4I. Tajjeb, apparti li ndura li fil-4I kien hemm il-kuġin tiegħi. Tajjeb, u tista' taħseb ix-xokk illi ħallit fuq din l-esperjenza. Tajjeb illi ngħid dak it-tifel jew dik it-tifla stajt kont jien. Min jafx qed taħseb ommi, tajjeb illi fil-waqt li jien ferħana xi tfal tiegħi speċi ovvjament l-għajnuna tiegħi u tal-marax issa speċi għandna aċċess għall-odda tal-kultura stajna ngħinuhom iktar. Nifhem li tfal tiegħi huma qed jgħixu fil-privileġġ. Waqt li xi ħadd ieħor li m'għandux din il-faċilità iħossu bħala uman illi ġieli dis-sensittività importanti li ma titlifix bħala għalliem illi ma tirraġunax għax irnexxejt jien imorru jsaqqu kollha l-ħass jekk iridu jirnexxu huma wkoll. Le, inti għandek rwol ta' għalliem politiku kif qal Bernard u Carmel tajjeb l-għażli ċara jew ħadd tkun parti mill-oppressjoni jew mill-fidwa ta' dan nies. Finalment intom kollha għalliema sabiex nagħlqu l-programm xtaqt li kull wieħed tgħaddu messaġġ lill-istudenti meta tqisu kollox x'inhu dak il-parir wieħed li tixtiequ tagħtu forsi lil min qed jismana u student. Ma nafx tixtieq tibda inti Carmel u mbagħad Bernard u nagħlqu bik Mario. Il-messaġġ tiegħi huwa ċar. Qegħdin ovvjament ngħixu f'mument storiku perikolus għadu kif ħareġ dokument importanti mill-Eurofound fejn jgħid li 10% tal-Maltin l-iktar sinjuri bażikament għandhom f'idejhom iktar minn 50% tal-ġid tal-pajjiż. Dan huwa ovvjament mument verament li qed ikidni li ovvjament dak tfisser li għandek ġid ikkonċentrat, għandek poter ikkonċentrat, u allura ovvjament għandek grupp ta' nies li sintendi għandha aċċess ħafna ikbar tal-poter minn ħaddieħor. Allura l-messaġġ tiegħi huwa liż-żgħażagħ lill-istudenti huwa li jifhmu l-importanza tal-ċittadinanza tagħhom li mhumiex sempliċement produtturi u konsumaturi, imma huma ċittadini ħajjin f'pajjiż li sintendi qatt daqs illum
u għat jitlob mill-ċittadini tiegħu li jkunu ċittadini kritiċi, li jkunu ċittadini attivi, li jkunu ċittadini ħajjin fil-proċess ta' trasformazzjoni ta' dan in-nazzjon. Grazzi Karmel. Bernard. Jien xtaqt nibni fuq dak li qed beda jgħid Karmel, ġifieri ħafna studenti li niltaqa' magħhom illum il-heroes tagħhom huma ħafna YouTubers li jobsqu l-aljenazzjoni, ħafna intraprendituri li jibnu t-torrijiet u miljonari u jixtru t-teams tal-futbol u daw l-affarijiet. Jiena nissuġġerilhom li l-ewwel nett iħarsu ħarsa sew lejn min huma minn fejn ġejjin. U naħseb jekk iħarsu ħarsa sew ħajiskopru ċerta rabja u ċerta passjoni. Minn hemmhekk dik nixtieq nittama li dik ir-rabja u l-passjoni jsarfuha f'azzjoni politika kif beda jgħid Karmel l-ewwel biex ibidlu d-dinja ta' madwarhom. Għax għandna bżonn ħafna iktar nies li fil-verità jibdew minn fejn jitilqu imma mbagħad ukoll jimmaġinaw dinja aħjar. Grazzi ħafna Bernard. Biex nagħlqu Mario. Minna ħatieġ xi affarijiet vera qosra. L-ewwel nett l-istudenti għandhom ikunu jafu li huma għandhom id-dritt tajjeb illi jilħqu l-milja tagħhom bħala bnedmin u dak id-dritt m'għandu jiġħadulhom ħadd, għandhom jippretenduh. Tajjeb huma intitolati għalih. It-tieni li għandhom fuqhom id-dmir illi jirkupraw lura l-ispazju politiku. Tajjeb il-politika mhix tal-partit, il-politika hija ta' kulħadd, huma l-partiti li ġaluna naħsbu li l-politika jagħmlu għall-partiti biss. Il-partiti kulħadd jaf x'għamlu bil-politika, il-politika hija ta' kulħadd u għandhom dritt jemanċipaw ruħhom biex jaħtfu huma flimkien oħrajn anke l-ispazju politiku għax dak huwa ta' kulħadd. Bernard, Mario, Karmel, grazzi ħafna ta' din id-diskussjoni. Infakru li semmija li il-kodba li semmejna fil-programm jistaw jinxtraw minant Merlin Publishers, Horizons Malta jew Book Distributors Limited. Grazzi ħafna tal-li joġobkom tatuna dan l-informazzjoni u tipparteċipaw f'din id-diskussjoni. Nħeġġu semmija jatuna widen għal-programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.